Kull proġett maġġuri u żviluppi estremi f'artijiet li huma ODZ għandhom imorru quddiem ir-rappreżentanti tan-nies u jiġu deċiżi biż-żewġ terzi tal-Parlament Malti. Din hija l-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex flimkien bħala nazzjoni nkunu l-bidla bil-għani li l-għajta taċ-ċittadin favur l-ambjent ta' madwarna verament tinstema'. Hekk intqal f'konferenza tal-aħbarijiet f'Witilgħajn indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Agius flimkien mal-kandidati għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Justin Xkembri u Bernice Bonello. Peter Agius spjega li preżentament fl-inħawi ta' Żon huwa ppjanat il-proġett tal-Università tal-Ġordaniżi bil-ħsieb li jinbnew 3 campuses u bini ta' 7 solari fuq art verġni u insista li f'pajjiżna ma nistgħux inkomplu neqirdu l-ftit art agrikola illi fadlilna. Però ikun hemm is-salvagwardja għall-poplu u għaż-żgħażagħ u għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin li kwalunkwe żvilupp kbir f'artijiet ODZ ma jkunux jistgħu jsiru b'daqqa ta' pinna minn ġo Kastilja, mill-bibien magħluqa, imma jsiru soġġetti għall-iskrutinju verament tal-poplu bl-appoġġ ta' 2 terzi fil-Parlament. Justin Xkembri min-naħa tiegħu spjega li l-proġetti li l-Partit Nazzjonalista qed jitkellem dwarhom huma dawk li jitqiesu bħala ta' interess nazzjonali u insista li gvern ġdid nazzjonalista jisma' verament il-karba tal-poplu u għassaħaq li kull min jemmen li hemm xi art li tista' tiġi rritornata lura bħala spazju pubbliku għandu jippreżenta s-suġġeriment tiegħu fuq is-sit kunilbidla.com. Aħna verament nemnu illi l-art hija tagħna l-Maltin u tal-ebda partit. U allura rridu nieqfu nippolitiċizzaw din il-kwistjoni relatata ma' ODZ u nkunu verament tittarka biex lin-nies natuhom dak illi huwa tagħhom imma il-Gvern Laburista qiegħed jeddet. Dan fil-waqt li Bernice Bonello, kandidata żagħżugħa f'isem il-Partit Nazzjonalista, tkellmet fuq l-importanza li r-rappreżentanti kollha tal-poplu jagħtu s-sem tagħhom sabiex jiġi deċiż x'jiġri mill-pajżaġġ Malti brabta ma' proġetti maġġuri. Hija saħqet illi l-ambjent għandna nieħdu ħsiebu bil-għan illi nibqgħu ingawduh anke fil-futur. Bħala żagħżugħa ta' 23 sena nemmen li l-ambjent meta nħares madwar ngħid x'ħajjiġri minnu 20 sena oħra. Ġifieri jiena li kbirt il-fgura, jiena li ġejt hawnhekk fis-sajf biex nilab u ngħid il-ħarġa tagħna x'ħajjiġri minnu ħankun nista' nġib il-lulidi hawnhekk bħalma jiena l-ġenituri tiegħi kienu jġibu lili. Ma saħqu illi l-Partit Nazzjonalista jaqbel mal-proposta tal-Kamra tal-Periti li jeħtieġu regoli speċifiċi għall-ODZ u tennew il-fatt illi dan kollu ma jfissirx illi din il-proposta trid tikkastiga ma' min irid jibni fost oħrajn serra jew ġiebja fl-art tiegħu iżda jeħtieġ pjan serju bil-għan illi l-ħtif ta' artna u r-reba bla kontroll għal flus ikunu xi ħaġa tal-passat.